Live من استوديو ويهي تا 1 HD انا كارل ستانيو نافارا وويك يبدا بياتزا. Senjori, nsemm ilkom l-għakom għal-programm ieħor missensi la Pjazza l-lum it-tlieta 27 ta' Diċembru. Il-bera ma kienx il-programm għaliex kien hemm ix-xandira maratona tal-istrina li matul nġabret is-somma sabiħa ħafna ta' kważi 5.5 miljun euro. U propju dwar l-istrina se nibda diskussjoni bil-personalitajiet li għandi mistiedna fl-istudio għaliex din il-ġimgħa se naqdu l-personalitajiet biex nitkellmu dwar is-sena 2016 kif morna u dak li joġobhom dak li ma joġobhomx u nitkellmu ftit ukoll dwar il-ġrajt korrenti li sawru s-sena 2016. Nilqa' miegħi fl-istudio l-ġurnalista Maria Desira, lil Owen Bonici, prezentatur ta' Show of TV, għandi lil Charles Schwireb, storiċista, lil Joe Tanti Xandar, prezentatur popolari kulħadd jaf minnu wkoll. Insemmilkom, sinjuri. Għalli ġawew fija, kulħadd jaf minnu Joe Tanti ma' Owen Bonici ma' nafux jiġifieri tajjeb. Le. Ma importax. Ħanibdew. X'inhi? Għax ħafna darba jkunu kienem Owen, Maria, Charles u Joe Tanti. Dikha brand name tajjeb. L-istrina, sinjuri, rajtuħ il-bieraħ kontu parteċipi fija? Parteċipajna, ovvjament. Diversi per futbol. Il-president dal-għodu, it-twitjat, li kiku għam kelma ikbar mil-kelma grazzi, kont nuża lila, grazzi minn qalbi Maltin u Għawċin, għal-darbohra tajtu xida, li metaħna ninaqdu ninsew dak li fridna kapaċi namlu għaffariet gbar fisim il-benefaturi tal-Malta Community Chest Fund, ħutna Maltin u Għawċin, grazzi. Sabiħ għal-messaġġ. Sabiħ ħafna. Sabiħ. Fi filmati tal-strata tal-biraħ li kienet verament sabiħa, kienem, għamin, somma ta' 5.5 miljon lira, hija teorija ta' solidarjetà ta' poplu straordinarju, le? Charles, taħseb. Ifimni, jena storiċista ċisser t-interpreta. Għanibdew biha, ħafna drabi, t-spicċa antipatku meta tibda t-interpreta. Għaxkora, t-istaxu xe differenz bej storiċista u storiku. Inti t-interpreta l-istoria. T-iktiba u għal-storiku, ġifiri, meta t-iktib l-istoria, jħagġa importantissima, x-minajra ma jistaxu kollok storiċista li għat jinterpretaw. Ħafna storiċi jinterpretaw u koll l-istoria. U skont l-istoriċista l-istoria tal-istrina, i? Le, l-għalik l-istoria tal-istrina hija suċċess kbir għalli xara kemila għaddeja u għalla jbirek dejjem tila il-figura. Meta t-interpreta bħal l-istoria tal-biraħ li ksirna rekord ieħor vera u tlajna 5 miljoni u nofs, xi tfisser? Tfisser li hawn anke ekonomija tajba fil-pajjiż. Għaliex in-nies għandhom minn xiex minn fejn jaħlu fil-but u jsibu xi ħaġa, ġifieri qed ninterpreta bħala sinjal pożittiv ħafna. X'inha aħna rajna kumpaniji u assoċjazzjonijiet li għatu mijiet ta' eluf apparti l-poplu. Li hemmhekk juri bej daw il-kumpaniji xi wħud minnhom jew anzi ħafna minnhom huma barranin ukoll, ġifieri. U jien ma rajtx ħafna minnha nammetti, imma għax mhuwiex fejn fien il-ġeneru tiegħi daw il-compassionate programs, jiġifieri li tagħmel xi ħaġa li fija titħassar dak li jkun u ma toħroġ qalbek il-ġenerożità, eċetera. Kollha pożittivi nagħru. U hija sabiħa. L-unika ħaġa li ddarras li ftit jiena, qabel nirgrazzjaw l-Alla li llum m'għadix. Qabel kien ikun hemm kompetizzjonijiet, premijiet, tal-minjati. Tagħti l-flus biex tieħu rigal. Kienet kummerċja issa lotterija. Dak iż-żmien ukoll kienet tagħmel ħafna ġita mhux qed inqas mill-mertu. Ma kienet iddarrasni, kienet nuża dik il-kelma iddarrasni fil-kultura kattolika tagħna. Jiena niddarras ukoll, pereżempju, l-ftit li rajt jiena, ħafna nies li qed iġibu somhom sbieħ. U l-bieraħ ġew ħafna somhom sbieħ. Issa daħlet xi draw jekk ministeru żballa x'biċċa żgħir. Iġib reklam b'xej ta' dak il-bank. Fil-fatt kien hemm wieħed mill-preżentaturi f'munet minnhom semma ħaseb li huwa qotja minn għal dak il-bank li kellu wisimhom mittuqhom fuq. Meta fil-kultura kattolika Maltija, anke għal min ma jipprattikax il-kultura tipa kattolika Maltija, normalment il-karità suppost tagħtiha b'anonimità. Jiġifieri inti tgħin u ma tidirx. Nieħu gost nara stazzjonijiet anke Taljani, pereżempju r-Rai fosthom li jġibu dak il-numru dejjem ta' karità. Pereżempju anke meta għamlu l-ġabra tal-terremotati. Ġabru xi 17 miljun.
imkien ma rajt il-ħaddi ħerċiċa kbir u najdlu rajt. Marija. Jena ma naqbilx. Le, għal-ħar jgħamlu għadni għaj u ma rriċi nħassar festi, jena għetnajt il-proset għanzi u daw l-attivitajiet u daw il-ġabrit għandhom ikomplu. Jena naqbilx. Il-metodu jena id-darrasni flik. Ovvjament dejjem iżbalik jekk utati minn ma jkollok għal-fejturi dak li tajta xejn iktar ġenwina. Jena naħseb tagħti u taħbidejk hija l-ikbar virtù. Naqbel 100%, però l-ammont ta' flus. Biex inkun għal taħalli tajjarni iżjed. George Michael għadu kemm miet. Illum ħarġu l-aħbarijiet. Fost l-aħbarijiet li ħarġu issa l-lejla fil-stazzjonijiet internazzjonali. Kemm ta' flus u kemm ħajħalli flus. Kemm ta' flus, kemm għen nies. Kemm għadda drittijiet tas-songs tiegħu tal-kanzunetti tiegħu lil daw il-karitajiet differenti. Min għajr għat marit, saħansin ta' kini murjajn fċerti postijiet, imma għat marit publiċità. Jien nibżana, ra minna dik il-publiċità, zejda għaxet jenħolo isu kult ta' karita istituzjonalizzata. Għana jgħu ta' għadu ċaċil Marija, Marija. Għandek il-servizzi soċjali. Għax għadda l-professjoni sta' jgħu l-mikrofoni b'għazajja. Jena naqbel miħak fil-vedeta, ġivir naqbel illi Eżempju ta' George Michael huwa tajjeb ħafna li wara mewtu serna nafu bl-affarijiet tajbin li jagħmel mhux qabel. Però fl-istessin l-ammont ta' flus li hemm bżonn għal-qadet bħall-Community Chest Fund huma tant kbar illi jekk taħdem dik is-sistema tispiċċa biex l-ammont fil-verità ma jkunux biżejjed biex tgħin in-nies li hemm. Unfortunately. Ġifieri jiena nemmen li biex tilħaq il-5.5 million li ntlaħqu l-bieraħ ma tistax tuża metodu biss ta' karità li tija ġest għax verament ġenwinament rittejn. Biex teġġeġ għettaj. Ġifieri naħseb li l-istejjer huma bżonn juża minkejja li inti semmi li huma daqs xi sensazzjonali, jiena kont involuta sew fil-klipp. U naħseb illi biex in-nies ikunu jafu għal-medni għadu l-flus trid torjom daw l-istejjer. Ġew tanti Owen Bonnici, nisimgħakom. Jien naqbel ma' Marija, x'tifhem ukoll għalkemm jiena ma niflax narhom il-klips tal-istring, nkun onest, ġifieri ma nħux gost narhom għax. Fatigue programs jgħidulhom. Però nemmen ukoll li tiġi fir-realtà taf kif iġveri ħafna drabi meta ma tgħaddix minna taf kif. Kan nkunu differenti matul is-sena mbagħad tolqotna mal-ewwel għad vera u daw il-każijiet. Dik hija r-realtà li ngħaddi minnha jien ta' kull sena taf kif ovvjament fost is-sena tkun vera biżi biex xogħol għaddej minn ħaġa l-oħra. Sakemm toltok imbagħad. U fil-realtà għans li tara dawn il-filmati u koll isak tiftakar isma, uj. Ekku, ġo? Jien id-dolodu kontet nara Facebook u kienem bniedem ħabib tiegħi ħafna u għal l-istrina edem biex n-nis li jħobbu jidru, għal daw n-nis li jħobbu jidru pampaluni, jgħatu. Imma, again, bħalkom ma naqbilx. Jiena naħseb illi, minna ma taqbis fuq iċaż, meta kumpanija tmur u tella ċek ta' 3,000 whatever, u rajtum, no, minnu, bil-ftit. Etħajjar kumpaniji oħra. U koll, anki fil-pikka tal-biznes, għara daw. U meta tara l-kumpanija li kien hemm il-biera u tkun segwejt l-istrina. X'inhom dan qed modha wkoll il-corporate responsibility li hija parti importanti wkoll dak li huwa l-amministrazzjoni ta' kumpaniji. Jo naħseb li kienet ukoll turija ta' corporate responsibility. U tajt peċi qed iħallsu ta' reklam tajt li int dik id-donazzjoni, imma qed jgħinu plaser il-kawza. Il-kummerċ jaħdem, ekk il-kummerċ qed jaħdem biex itella ġid biex tgħin in-nies. Fir-realtà brand visibility ta', però ma jaħsibx li persuna tagħżel li tixtri prodott. Ħanimxu l-qudiem, morajt, naqblu ma naqblux l-istrija somma nġabru 5.5 miljon. Uri u proset li nħadem fiha. Is-sena 2016, jien irid indur fuq ġew tanti. Inti din is-sena fistret xaġa ġdida fil-familja tiegħek. Aha, din is-sena. Aha, din is-sena ġej Andrew. Andrew, ħana l-għu ritratta Andrew, l-għu darba li s-sana raw, kemmilu li twila ġo? Leħa, zgur, zama derim kien. Emmu, Andrew? Iġbaħ il-ġo dan tijaw le? Tejn, nizlu naqra, għandu kaffer vera ju ġo. Jemma, s-sibx li iġbaħ il-ġo. Le, iġbaħ nita. Nistu, xu jis, u biex iġbaħ il-ġo. Eħ, iġa, tolqot bil-lej ġo. Eħ, shift tija jibda fit-tlieta. Eħ, u jibqa' sejr sa' breakfast. Jibqa' sejr sa'. Issa shift għandu reklami jew le? Għandu erba' ġimgħat. Da shift għandu reklami? Da shift m'għandu xogħol sponsors. Le, xej. I mean, Michelle, ovvjament. Xi xi tfisser għalik it-twelli ta' baby jekk fil-. Xi tfisser għalija. Ara, aħna żewġna sentejlu jisu. U jien għandi two boys u Michelle għandha two boys. U meta żewġna għadna jkunu wieħed tagħna. Yours, mine and ours. U ġipu ieħor, the fifth boy. Obviously, teżor, bla dubju teżor. Nimmissi aħ meta nkun xogħol.
Tibat li ritratti dal-baffi. Kutu l-oħrajn kif? Ritratt dolodu. Kutu l-oħrajn. Ritratt dolodu. Għat li għara, għam ta' nipsitu ma' nafx. Nsejt, dik hija maskra ta' xaħġa. Ma' nafx. Jien naħseb ta' Ice Age. Ta' Ice Age. Jek iġġiblu l-lum il-bot tenduna. Whatever. Ma' nafx. U. Jena, għamil. Nejx. Bir-ritratti tiegħu se kemm inkun id-dar. Meta nkun id-dar mbagħad jekk jista' jkun nagħmel kollox jien jekk jista' jkun. Imma jiġifieri jekk ixxifti jekk ibda fit-tlieta ta' filgħodu partit ċajt. Karl ma tagħmel isforzas. Huma jien. Toħroġ minn sodda mkisser. Kif iżommu f'idejk jgħaddi kollox parla miegħu. Aw, kif hin dolodu? Mbagħad jekk ikollu Papa Joe tanti tista' timmaġina xi jirrakkontalu, eh? Jibdilu l-breakfast show. Ekku, ekku, minn għar-reklami. Mela, is-sena 2016, jiena Charles semma George Michael. Issa George Michael huwa fl-aħbarijiet għall-realtà li m'għadux magħna fil-jum il-milliet 53 sena u ħalla warajh. Legacy mużikali, insomma, mit-tributes għadhom għaddejn, mbagħad anki l-kwistjonijiet kollha li jistgħu jikkontribwixxew għall-mewt tiegħu. Ħan nisimgħu klip mużikali tiegħu, mbagħad nitkellmu ftit. George Michael, l-aħħar suċċess tiegħu 2011. There's no white light and I'm not through. I'm alive. I'm alive. And I've got so much more that I want to do. What the music? Was it science that saved me? Or the way that you prayed for me? Besides the way I tomorrow is mine. I said tomorrow is mine. Said I just got to keep on breathing. Mela, mek qed naraw il-video, wieħed l-aħħar video li għamel fil-fatt George Michael fil-2012, għalfatt li fil-2011 kien kważi miet. U l-kanzunetta White Light kienet fisser dik dak id-dawl abjad li kienet kważi wasaħ dejha u fil-fatt jgħid I'm alive għadni ħaj għaliex tomorrow is mine. Għadni ma spiċċajċ, għad fadalli x'nagħti. George Michael ngħidlek min kien? Ħan il-bogħu għal-għal-għal. U l-matoffin fiex mort. Sekonda għadda, maġ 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 Juhu droga. Iwa, u kol. Fil-fatt il-lejla fl-aħbarijiet. Ej, le, zgur il-fatt. Jo ġobni immensament. Jem, ma tittara, ħassien, u. Eċifiri, da bniedem, ta' talent enormi fil-dinja. Simpatiku, sabiħ, għandu imma l-ikbar li ħagġa li għandu, tajjeb najdu wkoll li missieru Ċipriot, da, ġifieri. Mhix xi ħaġa li ma jistax jagħmilha xi ħadd Malti din għall-fenomenu xi darba. U għamilniha fil-lirika, ma m'għamilniex f'dan il-livell forsi. Imma mbagħad mill-banda l-oħra hija ħasra. Jiena nirrifletti ħafna affarijiet xogħli ninterpreta. Meta John Lennon miet f'Diċembru kien ikanta fuq il-miliet u miet fil-miliet. L-istess ħaġa dan kien ikanta Last Christmas u oħrajn December Song. L-istess ħaġa kellu jmut propju fil-miliet meta hu sar popolari anke permezz tal-miliet. Jiġifieri jiddispjaċi kiżjed. Imma kemm nibqgħu naraw nies wara xulxin ta' dan it-talent, fama u flus, u nerġa' ngħid dal-bniedem kien vera karittatevoli wkoll, li sfortunatament jinqabdu vittmi tal-istess suċċess. Is-suċċess u solitudni wkoll. Solitudni, niftakru li dana huwa wkoll jirrappreżenta ħafna il-ġlieda tal-gej fid-dinja li xagħmel żmien jaħbiha, ġifieri kellu l-battalji tiegħu wkoll biex jirrikonoxxu kif kienu sħiħ. Ġifieri il-suċċess u l-popolarità u l-flus. Ma kienux biżejjed. Mhumiex, anzi, jistgħu jkunu l-periklu jekk ma toqgħodx attent. Għax minkejja dak il-ġid kollu, dak is-suċċess kollu, mbagħad xorta internament ma tkunx kontent. Il-problema tiegħu biex meta ddikjara lilu nnifsu bħala omosessuali. U għataw nies bħalu popolari. Ġew inti il-mużika tifhemha tħobba, tħobba ħafna. Laqtek il-mewt ta' George Michael? George Michael, l-onet, tant mietu din is-sena, tant mietu muġiċisti, li jina lija mietet il-mużika din is-sena. Tinsiex li
apparti minn Bowie, apparti minn Prince, apparti minn George Michael. Lejliet, George Michael mit f'jum il-meliet. So. Christmas Eve mit parfej ta' status quo. Il-gitarrista ta' status quo. Lejliet, u għasnafu, għadhom ħerġin tributes il-lum. So. Parfett, mietu kol. Mietu kol. Għan narab fiħ gol Prince. Prince. Lix Prince huwa monument ta' snin 70. Earth, Wind and Fire. Tant mietu. Ekku, dak huwa wieħed mill-aħħar konċerti li għamel waqt il-Super Bowl l-Istati Uniti. Palk eccezzjonali li kien Prince huwa showman inkredibbli. U niftakar storja interessanti ta' Prince u kienet jirakkonta darba minnhom li fil-bidunet tiegħu kien imur jaqsam il-kassets bid-demos. U dak kien mara diversi kumpaniji kulħadd jinjorhom. Fl-aħħar kien hemm wieħed waħda mill-iżgħar kumpaniji tad-diski u aċċettawilu. Kienet Purple Rain. Dik il-kumpanija saret l-akbar kumpanija mużikali fid-dinja bħala labels li saret li hemm mai. Saret li hemm mai. Jekk nista' nżid magħha Prince huwa Muġġista perfett, kien iddo 16 strument to perfection. Ekku, ekku. Issa jena tajt li seqqas naf 16 strument, probabli, ma da kien iddo to perfection. Prince. U meta tqisa xħat saqsa għal 2000 mietu daqsek muġġisti din is-sena. Ġara. Għannu zorribili s-sjajdu. Il-raġuni, ħafna minnhom under 50s, 60s, daw it-tfal. Daw li kienu tfal fil-baby boom ta' wara l-gwerra. Ta' fin, meta ġiet il-paċi wara l-gwerra. Twildu ħafna tfal mill-gwerra. Kienu l-artisti. Kienu, daw kumma l-artisti. Imma għalhekk ħarġu numru kbir. Għan interrupi konfti, għax propju fuq dan is-suġġett għandi miegħi wkoll lill-ħabib tagħna Matthew Mushu Merċija li huwa kantawtur, eċetera. Popolari wkoll Matt, nsellimlek. Tajjeb ħafna, daw in-nies kollha tarafhom li hawn fl-istudio. Matt, din is-sena mużikalment, x'fistret għalik meta tara dawn l-imwiet, kif għajd li ftit? Ma jiena li Prince speċjalment kienu wieħed minn idoli tiegħi bħala performer għalija Prince ma tantx kien hawn palu bħala kien in your face anki Bowie u anki George Michael ħana jiġu għax kien imma Prince għalija kien għandi post kellu naqra iżjed xi ħaġa kif inħobb jien. Imma mbagħad pereżempju David Bowie kien l-ewwel wieħed il-chameleon ta' veru ta' Prince vera kien. Li trasforma ruħu skont iż-żminijiet. Le David illum dejjem titkellem mal-mami għax il-mami fissata fuq George Michael kienet u dejjem tajt għax jerba' snin ilu jimmort nara Beyoncé u kienet tara l-Beyoncé ġurnata qabel imma mbagħad il-ġurnata ta' wara George Michael kien ġi fuq il-park bħala surprise. U il-mammi bdiet tgħidli għax il-mammi fan kbir meta kont żgħir aħna dejjem nisimgħu George Michael u bdiet tgħidli aħna kont ġej dakinhar minn fuq dakinhar għax mbagħad meta kien se tmur it-tour tal-aħħar tour ta' George Michael kien naqgħu kien ikkanċella kollox għax kellu dawk il-problemi fil-medja, imma bħala sena l-mużika sed ħafna, imna ħafna legends li mitna. U għana, jien iktar ħagġa li d-dejem għajt bħala artist u maħallow il-marka taħħom fil-dinja, ħat ma jinsħajnzjom. Xibxat pal George Michael għandu Last Christmas, dak naħseb u għin miktar diski popolari tal-milit, so daw l-affarijiet għana jidu għek. Jiġru ma li naħseb li ħallow il-legacy tagħhom, għamlu ħafna l-mużika u naħseb mhux aħna biss il-ġenerazzjoni tal-ġejjin xorta ħaj tkun inspired minn għandhom. Meta proposito tal-kelma inspired, meta inti tikteb il-mużika kanzunetti għall-artisti li jaħdmu miegħek tajjeb, kemm minn dawn l-artisti huma riflessi f'dawk il-kanzunetti? Ħana jgħidu hekk hemm normali meta titaqgħu ma' artista ma' kantanta l-ewwel ħaġa li saqsihom minn huma l-inspirations tagħhom, x'tip ta' mużika jisimgħu u joħobbu għax ovvjament inti tieħu ħafna x'hekk xi ħadd jgħidlek li even ta' David Bowie pereżempju tkun ta' forrajt ma' li naqra żiet eccentric, naqra żiet in your face. Mbagħad xogħolna jkun biex aħna nippruvaw nagħtu messaġġ li anki aħna bħala artisti Maltin xorta nħallu
il-legacy tagħna ta' fejn li diski tagħna meta jmutu xorta jkunu diskrini se jgħidu l-allu mela dak kien għamel hekk hekk u hekk. Fil-fatt qed naraw video ta' David Bowie l-aħħar wieħed li għamel li huwa testament mużikali tiegħu jismu Lazarus li huwa kapolavuru li kien rċieva kritika tajba ħafna ħafna mill-esperti mużikali. Matt, grazzi ħafna tal-kontribuzzjoni tiegħek. Konklużjoni fuq dan is-suġġett ma' Owen forsi jekk tajt xi ħaġa fuq dan ir-realtà. Intix mużika tisma' pereżempju? Jiena bħalissa qiegħed ħafna nisma' Coldplay. Aha, li huwa ġeneru totalment mużikali u interessanti għall-ħoss oriġinali tagħhom. Però diskussjoni li kien iktar kmieni fejn meta saqsejtni isma' xi tħoss għax naqsu daw il-leġendi mużikali kollha. I mean, hija xi ħaġa kera li naqsu daw il-leġendi mużikali, però personalment ma tantx imissuni għax mhumiex il-mużika tal-era tiegħi, taf kif ġifieri George Michael kont għandni kemm nitwieled meta kien l-iktar in voga, David Bowie ukoll, I mean artistu artistic bar. Fiż-żożija tiegħek, pereżempju, minn kellek favorit? Fiż-żożija tiegħek, The Killers kont inħobb nisma' ħafna. The Killers kont inħobb nisma' ħafna, rajtum xi tliet darbiet jew erba' darbiet. Snow Patrol, eżatt, kont inħobb ħafna l-Amy Winehouse. Ok, Amy Winehouse hija artista wkoll sfortunatament m'għadix magħna li kieku kienet għadha magħna x'mi tfetta ta' 27 sena jidhirli. 27 kellha. Kieku llum da hemmhekk mal-aħjar ismijiet li seta kienaw. Inti? Jena jekk mumiex tal-era ta' Owen, zgur mumiex l-era tiegħi. Twilit fin-90s, ġifieri jifhem. Naf minn min, l-artisti tiegħek. Le jiena naqbel Owen, ġifieri jogħġbuna ħafna Coldplay, jogħġbuna ħafna Bastille, Muse, ġifieri jogħġobni r-rock, ġifieri I mean mort rock very strange, ġifieri ħafna minnhom rajthom live fil-verità. Però daw il-kantanti għavol jena fil huma jkun ikbar, ma nistax ngħid illi il-mew tagħhom affettwat, niġri ma nistax ngħid illi. Mela, għalna u l-parentesi mużikali, pawza ftit sekondi, nkunu l-ura magħkom nitkellmu dwar aktar temi ma' dawn l-erba' sinjuri li għandi miegħi. OSS Orthopedic Sleep System. Ħaffef. L-offerta tispiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod raqda tajba. Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi prezzijiet imbattibbli. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali. Ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Minn prezz ta' 750 euro, issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżward Street, il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you, nonno, bye! Merba l-ura tini parti tal-program Piazza, il-lejla fil-palenta ta' Mistednin, għanna Mistednin ta' eccellenza najtin. Mela, Maria Desira, ġurnalista, prezentatur ta' Show of TV, u Bonnici, ġew tanti xandar prezentatur tal-One Radio, un bat għandil il-ċol swire storiċista u xandar veteran. Mela, waqt il-break konna din l-estu xinu ma' temi li se niddiskutu issa, u rrid ngħid li l-sena 2016 kienet sena pjuttost più partikolari għal pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili. Ħa naraw dan is-servizz. Pajjiżna b'eżempju li jiftaħ it-triq fl-Ewropa. Hekk is-sit tal-aħbarijiet NBC News iddeskriva l-pasta pajjiżna li jagħmel illegali l-hekk imsejħa conversion therapy fejn persuna twettaq xi forma ta' terapija biex tbiddel l-orjentazzjoni sesswali ta' persuna. Dan f'artiklu minn NBC News li għamel lista tal-ħames l-ikbar kisbi ta' drittijiet tal-komunità LGBTQ fl-2016. Hawn il-pass tal-Parlament Malti tqies it-tieni l-ikbar wieħed u pajjiżna kien deskritt bħala l-iktar progressiv fl-Ewropa fejn jidħlu drittijiet LGBTQ.
Fil-fatt, in-nota l-artiklu, il-conversion therapy għadha meqjusa legali fil-parti l-kbira tal-pajjiżi tad-dinja. Dan il-pass kura ġusta pajjiżna ġi klassifikat fit-tieni post madwar id-dinja wara il-ħatra ta' investigatura drittijiet ta' persuni LGBTQ minn Nazzjonijiet Magħquda f'Settembru li għadda. Ħatra li lan tagħha u li tipproteġi l-komunità LGBTQ minn diskriminazzjoni u abbuż. Għalkemm saru ħafna oġġezzjonijiet kontra dan l-investigatur, l-iktar minn pajjiżi li ma jappoġġjawx id-drittijiet ta' persuni LGBTQ, in-Nazzjonijiet Magħquda komplew b'din il-ħatra. Fit-tielet post kien hemm il-boykott f'North Carolina ta' ċelebritajiet u kumpaniji kontra l-liġi li talbet li persuni transgender jużaw toilets skont il-ġeneru tagħhom fit-twelid u mhux skont l-identità tal-ġeneru tagħhom fil-preżent. Fir-raba post il-Beliz li neħħew liġi tal-era koloniali li kienet għadha tikkriminalizza lill-persuni omosessuali. Il-Qorti Suprema ta' Beliz iddeċidiet li din it-tip ta' liġi hija waħda li tmur kontra l-Kostituzzjoni tal-pajjiż. Fl-ħarnet fil-ħames post iż-żieda qawwija fin-numru ta' persuni LGBTQ fix-xena tal-ispettaklu, minn konkorsi ta' sbuħija għall-Lotit Awards għal serje televiżivi, fejn ix-xena tal-ispettaklu xeħtet dawl ikbar fuq stilel u kwistjonijiet LGBTQ. Il-koll passi li juru l-importanza tal-ugwaljanza fis-soċjetajiet tagħna fejn id-diversità ma titħallix nessina li aħna l-koll umani. U l-Bonniċi, servizz bħal da, ipoġġi jagħti ċertifikat tajba ħafna lil-Malta, għaliex ħana dwa kif inhi. Ħana jgħidu nagħti minn Malta, eċetera, però llum saru. Kattoliċi? Iva, kattoliċi, ma però se jgħidu kemm intom avvanzati li għandkom daw il-liġijiet. Affarijiet li forsi għal minnu ħanajdu straight, ma jfissu xejn, però hemm barra fuq il-karta globali għal dak li nxaqsam ma' drittijiet tal-bniedem, apparti drittijiet ċivili, ipoġġuna fuq net. Pero naħseb hija xi ħaġa wkoll li turi kemm aħna l-Maltin, aħna ta' qalb kbir eżin inklusivi, nilqgħu kulħadd bidejna miftuħin fis-sens ma tagħtix differenza kemm il-ġeneru, kemm l-orjentazzjoni tas-sessualità tiegħek kif ukoll minn nazzjoni jew kellha mill-ġender tiegħek, ġuri naħseb hija xi ħaġa wkoll sabiħa ħafna lejna l-Maltin li ovvjament dilbiċċa tax-xogħol qiegħed ovvjament dejjem titlib iktar fil-wiċċ u nagħtu ta' eżempju l-pajjiżi oħra. Marija? Jiena naħseb li l-gay conversion therapy, il-fatt li l-lum hija meta illegali hawn Malta, hija xi ħaġa tajba għaliex meta inti għandek terapija li tista' tikkonverti l-orjentazzjoni sesswali ta' persuna. Minn għalina li tista'. Qed ngħidu li tista'. Tipprova. Otomatikament inti qed tgħid li l-orjentazzjoni sesswali hija jew marda jew xi ħaġa li tista' tinbidel. Permezz jekk hemm terapija li tista' tirranġa jfisser li hija xi ħaġa l-ewwel li hija xi ħaġa ħażina. Bit-terapija biex timpruvja xi ħaġa. Meta fil-verità f'orjentazzjoni sesswali m'għandux jaf ikun hemm improvement, inti imminent, taċċetta imminent. Charles. Jiena naħseb l-ewwel id-drittijiet ċivili qed juru lid-dinja kollha li aħna nipprattikaw dik li ngħidulha demokrazija liberali. Jiġifieri jiena dixxiplu kbir tad-demokrazija liberali u naħseb li d-drittijiet ċivili issa fil-qasam tal-gejs biex ngħidu hekk naħseb veru qegħdin quddiem net kif juru anki dawn l-artikli internazzjonali, imma jien naqbel ma' drittijiet ċivili f'kull qasam tal-ħajja nista' ngħid. Għaliex jiena nemmen ħafna fid-drittijiet ċivili minn espressjoni, ħielsa, ġifieri sa l-iktar persuni li m'għandhom qatt ikunu anqas minn ħadd ieħor. Ġew tanti. Naħseb kollha kemm aħna tnaqblu le hija ħaġa tajba drittijiet. Jitost imxejna l-qudiem qasam jiġifieri minn xejn. Kważi qed nagħtu l-eżempju l-oħrajn. Minn xejn. U juri anke lil Maltin għax qala ħabib tagħna Owen il-Maltin mhux biss ġenerużi l-kelma dik dejjem id-dejjaqnija bħala karità isa. Imma li l-Maltin huma nies li jafu ħaddmu għad-demokrazija, jafu jimxu l-quddiem. Inħoss personali, there is strength in numbers. U l-fatt li hemm numru kbir illi fl-aħħar instemgħu. Ma nstemgħu għax il-numru kien kbir, but once everyone came out, is the expression, mbagħad strength in numbers u kien ħaqhom jinstemgħu u ġew id-drittijiet. Ma narax differenza bejn ebda wieħed minnhom normal human beings. Obviously l-inkwiet li kien hemm li kien jinqala pejtlu tfal minn rabbi tfal. E permetti li ġo, għan niddu pawza għal ftit sekondi, xandi reklami l għax noħorġu, li t-niġu għal dan il-punt li għu interessanti għafna. Ftit sekondi oħra.
Solitra għal-ġdid. 10 euro voucher ma kull xirja ta' 100 euro. Hotspot Magazine. Great deals at home. Sfin, drama u mużika għal-kuleta. It-Teatru Manuel għal-kalendarju kulturali tijak. Għal-iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt. Kredit u bxejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone matul dawn iż-żminijiet ta' festi, jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Keep in touch with Red Touch Phone. Termini u kundizzjonijiet japplikati. Varjetà ta' ikel għal kull tip ta' party mand Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, zur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 21-245-080. Mela, it-tielet parti tal-programm Pjazza nkomplu bid-diskussjoni tagħna qabel ma morna r-riklami kien qed jitkellem ġew tanti rigward l-adozzjoni ta' tfal minn koppi gay. Dik kienet il-waħda mill-problemi kbar għandhom ġrid ikollhom tfal. Li għalija again ma tagħmilx kwis sens għax naf ħafna heterosexuals li jabbużaw it-tfal ma tfissirx għax inti. Kompaċi jkunu ġenituru tajbin, hu? Dipendi kemm tħobb it-tfal. Blimma mod tħobb it-tfal u it-tfal. Kemm inti uman. Kemm inti uman. Kemm inti ġenitur tajjeb. Obviously, żem, issa jekk jgħaddu minn dawn il-kriterji, yes, by all means. Hemm heterosexual li huma abusive parents, li huma abbużivi li. Jew kellha mhux kapaċi żomm iruq. Jew mhumiex kapaċi jkollhom tfal. L-importanti sesswali u kemm inti ġenitur. L-importanti mhux intint, imma l-importanti tfal. Dejjem importanti it-tfal qabel kollu. Owen? U kemm kapaċi teħhandlja r-rwol li għandek. Ma kemm responsabilità. U apparti minn hekk qabel ma sir adozzjoni jsir proċess ta' skrutinju tal-ġenituri minn huma. M'hemm ebda distinzjoni iktar illum fil-liġi. Kemm wieħed irid jaċċetta wkoll li din marret kontra ħafna tradizzjonijiet u ħsus ta' nies ġenwinament. Ġifieri dawk li kienu kontra jew li għadhom kontra mhux għal Malta biss fid-dinja kollha. U għaw pajjiżi avvanzati daqsna jekk mhux iżjed li għadhom ma aċċettawiex din, ġifieri. Tradizzjoni biex ngħidula hekk tal-familja, tal-missier l-omm u tfal. Eżatt, il-familja ideali, normali wkoll ġikolna ngħidu sewwa hija raġel mara u l-uliet. Aw min jinterpretaw bħala d-dekadenza tas-soċjetà. Inti taqbel ma'. Imma kif qal tajjeb hija sa ċertu punt ukoll, imma kif qal tajjeb ħabib tagħna ġew tanti wkoll. Jekk tirraġunaw. Inti lew għandek illum iktar minn qatt qabel, illum hawn ħafna ka' Malta, hawn ħafna familji li aħna narawhom tradizzjonalment normali u li għandhom problemi kbar li t-tfal permezz ta' dawk il-problemi qegħdin ibatu. Biżejjed issemmi min huwa separat, min għandu problemi anki li forsi kien gej jgħat familja li mhux jiena f'postu jew għall-qalbu. Jiġifieri ma tistax tibda tikklassifika malajr x'inhu normali, x'inhu tradizzjonali. Però jiena laqas biex ngħid li huma familja tajba ma nikkomparahom ma' koppji separati. Biex il-verità jiena li ma nara l-ebda problema fiha. Jiġifieri hija biex vera tinnormalizza trid li tara taras lihom bħala familja. Jiġifieri bażikament hawn ħafna familji li minn flok ikollhom it-tfal tagħhom jadottawhom, dawn huma bażikament koppji l-istess mod. Ma jistgħux jipprokreaw. Il-ġurnata familja hija kompletament differenti. Kull unità hija familja. U l-fatt li tfal qegħdin hemm għaldejjem mhumiex. Ġew li diskussjoni stil pjazza, hekk fil-pjazza nitkellmu. L-opinjonijiet huma interessanti damma. Jekk qed addotta tfal, jekk qed ikollok tfal qegħdin hemm għaldejjem għalħajtek m'hemmx. Għalhekk ir-responsabbiltà kbira li jitrobbija tagħhom hu responsabbiltà. Sinjuri, kemm oħra li x'tat niddiskuti hija proprju s-solitudni. U ngħid is-solitudni għaliex f'dan iż-żminijiet tal-festi tiskanta kemm ikun hawn min iħossu waħdu. U qas li ġi f'moħħi huwa pereżempju nhar il-miliet kien hemm ikla organizzata mill-Karitas fejn imorru fejn dis-sena kien hemm rekord ta' nies li marru għalija. 400. Eżattament, meta s-soltu jmorru xi 100, 150 eċetera. Però kien hemm każ ta' persuna mara illi marret hemmhekk mhux għax hija
U jista bene, ġifiri, għanda l-flus. U ħalset biex tmuru, tħallet id-donazzjoni l-Karitas. Għaliex waħed għamma? U xtaqet il-kumpanija tan-nis. Għan naraw servizzi, ma biex naraw issa realtà oħra ta' solitudni. U xini, dina Janice Bartolo, kien qed tagħmel dan is-servizz għal-One News, għan naraw. Zuħ li għandu 23 sena viċinana l-raġuni li qatt ma ltqajna magħha qabel. Iħossu waħdu. Jixtieq jibqa' anonimu għalhekk se nsemmuh John. Staqsejna lil John x'waslu għal din is-sitwazzjoni. Isofri minn diżabilità, ma jiddiskuti u jikompli magħna u xi minn daqqiet jiċċajta wkoll. Namraw b'mod partikolari l-fatt li ġie jiftaħ qalbu biex forsi jgħin il-ħadd ieħor. Staqsejna kif sab ruħu f'din is-sitwazzjoni ta' solitudni. Iwieġeb li għadda minn snin ta' bullying. Minn dejjem jiftakar tfal tal-iskola f'ringhiela jaraw ħadd dejmixi u jinkuħ minn flok jgħinuh. Isejħulu kull tip ta' isem immaġinabbli, inkluż laqmijiet strambi bħal pif-paf. Wara telf ta' bniedem qrib tiegħu li kien isibu ta' sosten, John iħossu laħaq punt ta' dieqa li ma bħala. Is-sitwazzjoni ħajja ġabet dak id-destin fuqi. Ma nafx kif sar u x'fatt u kif mhux inhu, imma ġab dak id-destin fuqi. Nistaqsu xi tfisser li tħossok waħdek. Dwej akbar. Dwejja solitud kbira. Tesperjeni kif. Lil John nistaqsuh x'jagħmel meta jibda jħossu waħdu. Iwieġeb biskiet. Imma jitkellem ma' xi ħadd ninsistu. Jgħidilna jekk insib nipprova. Imma jgħid li ma jsibx il-persuna adattata. Nistaqsu persuna adattata xi tfisser u jwieġeb li jrid lil xi ħadd li jkun lest jisma'. John jgħidilna li fir-raħal tiegħu m'hemmx wisq klabs jew postijiet li jista' jiffrekwenta biex jaqta' ftit mis-solitudni. Saħta bari ili warbun mhux jgħidu biex nissoċjalizza magħhom. Malix? Għax kienu huma li tefiru li f'ti xibqa. Nitkellem mal-ħajt. Ma nistax jiena ngħid kelma ħażni aħjar waħdi. Ħbib xi. Semmet nafina qatt ma kelli tgħid għandek ħbib li tisfa tabda. Pruvajt kif kellimtilek. Nipprova nkellem ħadd ieħor imma minn ma jkollox xejn niskuża mill-oħra. Nistaqsu lil John x'jagħmel tul il-jum. M'hemmx wisq attivitajiet, ikun ħafna fuq Facebook. Hija ħasra għaliex għandu diploma fl-IT. Għaliex ma jaħdimx nistaqsu. Iwieġeb li mhux faċli għalih li jżomm impjieg. Dan l-aħħar John qed isib il-wens grazzi għas-sit kellimni.com. Tim magħmul minn operaturi li huma professjonisti u volontira imħarġa professjonalment li l-koll għandhom esperjenza u kapaċi jissimgħu, jitkellmu u jissapportjaw lill-adolexxenti u lill-żgħażagħ. Kemmi kera solitudni, jabru ma nibdew nitkellmu daħlet l-aħbar li mietet ukoll l-attriċi Carrie Fisher. Nafuha fil-interpretazzjoni tagħha fil-film Star Wars, mietet waqt tira li kienet bejn Los Angeles u Londra, battak f'qalba. Il-rapporti għadhom diħlin u fil-fatt issa fuq l-audio ukoll li inħareġ mill-bdot ta' l-ajruplan illi kien qed jafża lit-torri tal-kontroll f'Londra illi l-passiġiri li kienu fuq l-istess tira għamlu minn kollox biex tawa l-resuscitazzjoni li xorta waħda sfortunatament ma rnexxitx mela tħabbret ukoll wara dak wara George Michael ukoll matul il-miliet Carrie Fisher l-attriċi mietet flettata 60 sena.
Mela, nanitkellmu dwar il-solitudni, sfortunatament, l-aħbarijiet negativi, komplu ċajrin sa l-aħħar ta' din is-sena. Ekku, dawk l-aħbarijiet. Jiena li nitħassra xi ħadd iddejjani. U xi ħadd jitlobni nitħassru iddejjani. So. Jiena nemmen li titkun pozittiv, titkun. You have to fight. Titissib. Titissib raġuni għal-bejtek. Kul ħadd għandu dik il-kapaċità. Kul ħadd għandu dik il-kapaċità, Charles. Titissib il-kuraġġ, imma li toħroġ. Toħroġ minn hemm. Jien, meta kont żgħir, kont meta kont nħossni waħdi, għax dini li tistennix li ġenituri dejjem ħajkollhom ħin għalik. Mhux għax marru l-każin jixorbu u ma ġewx id-dar ta'. Imma hemm mhux dejjem torta ġenituri. Jiena kont bis-serjetà di, ma nafx għacċamiltuha, kont imur il-belt, nagħmel waħdek, dak iż-żmien kienu karozzi tal-linji differenti. U tażel karozza. Dik. U nitla' fuq dik u fejt murin mur jien. U per eżempju, ma ta' qatma mill-ta'. Le, appunto, zom. Għax dik kienet tmur id-dawra, per eżempju, naqbad waħda tmur ta' sliema u mbagħad tiġi lura l-belt. U jien qed nara ta' 13, 14 ta' sliema. Ħanaqbad din, qed nara l-rendi u lura, qed nara ż-żurri u lura. Inti kont qed tikber mhux tiġi. Le, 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 meta kont inħossni waħdi dar, ma ebda dejjem kollu. Kont noħroġ vinta xi ħaġa, sorry. Kienet kellek ix-xarta. Imma solitudni titkellem aħjar. Jien naħseb importanti. Solitudni hija ħaġa li titġilda. Jien naħseb illi huwa inti qed tgħid titġilda. Però jiena ninnota għandna xogħol niltaqgħu ma' ħafna każijiet. Il-jum jiġu għaxejden ta' nies niltaqgħu magħhom. U ninnota ħaġa waħda illi fil-verità s-solitudni ma nrex relatata mal-faqar jiena. Nara relatata ħafna mal-mart mentali. Il-faqar jista' jkun konsegwenza. Ġifieri il-persuni li huma morda mentalment narhom ħafna iktar prone li jkunu waħedhom. Sa meta dawn dejjem imma x'eżempju minn anzjanu. Ġifieri mhux qed ngħidlek. A proposito, jien niftakar storja ħelwa ta' waħda anzjana kellha 103 għalli għafrila għax mitet dan l-aħħar. U s-sortudni tagħha kien li ħbiba kollha mitu qabilha. Ed evem ħadd ma jista' ftitu ma dawk li jgħixu 103 u kienet iddejja għax dak sħaba mietu ħafna żmien. Jiena mhux qed ngħid, bla mela ċara di, mhux qed ngħid illi minnu waħdu jiġifieri għandu problemi mentali. Li qed ngħidu li minn għandu problemi mentali għandu tendenza li jispiċċa waħdu bil-kontra. Però minn għandu problemi ta' saħħa mentali nemmen li għandu tendenza aktar li jispiċċa waħdu. U diffiċli ħafna biex jagħmel kuraġġ jmur jaqbad tal-inha jidhru sabiex xaħar. Nistgħu naqsu. Però naħseb li ovvjament titkellem u li tfittex ma' min titkellem. Illum il-ġurnata hu ħafna possibilitajiet ma' min tista' titkellem u ħafna possibilitajiet. Hemm solitudni oħra għax tittażel li toqgħod id-dar u toqgħod tiċċettja pereżempju. U għandek oħra tiżel mod differenti. U ssir dipendenti mill-konverzazzjoni virtwali. Jekk ma jogħġbok xejn u jdejqek kulħadd. Ħadd tispiċċa waħdek. Le, manka s-solitudni mhix hemm fejn tmur hemm tant mużewijiet, hemm tant. Ma solitudni mhijiex dejjem bniedem waħdu, tista' tkun ġo folla u qed bagħti mis-solitudni. Għaliex inti waħda mill-konsegwenzi tas-solitudni li tkompli tagħmlek ħażin hija li titlef l-istima lejk. L-awtostima, ekk. U għalhekk ikun hemm problemi komplikati iżjed bħalma rajna anke f'dak il-video klip tal-intervista ta' Janis. Li inti qed titlef, mhux intom se jaħtulu kuraġġ, imma inti qed titlef il-fakultà li tsib triqtek li tagħmel komunikazzjoni. Qed jingħaqwa minn dak. Għax inti issa tista' tkun ġo Special Olympics. Ma tista' tkun ġo familja. Issegwu hemm Special Olympics. Għax fi-Special Olympics hemm nies bla saqaj u bla dejr qed jiksu records tad-dinja. Ma tiġix tgħid li hemm ħajja. Il-problema mhix fi saqajk, hija fil-kimiċi ta' moħħok. Yes, imma dawn huma nies. Jekk id-depressjoni mhux qed tħallik toħroġ barra u tmur timxi. Jekk kont persuna determinat ħajtek kollha li ġralek xi ħaġa li ġabitlek diżabilità ma jfissirx li. Tħallix tkissrek. Tħallix sitwazzjoni tkissrek. Jien naqbel ma' ġew. Però rridu noqogħdu għateddi wkoll għaliex il-mart tal-moħħ u għamart tal-moħħ li ma jidirx u għat fħafna ħafna minna. U faċli tħossok u il-depressjoni twastek biex tiżola ruħek u koll. U bati kollok il-konsegwenzi li din miflok titfejja issir għar u għar. Issa, ħanni du parentizi jemmek, kun itlob għazdaw kinnis li jafu bxaħat li huwa waħdu jew li bati minn depressjoni,
għattu kasom, għadruhom u kunu attenti għalihom. Issa, ħanaqbelbu għal suġġetti biex nagħlqu d-diskussjoni tal-lum. L-2016 kienet sena pjuttost ma nafx negattiva, ma ta' rivoluzzjoni f'dik li hija tmexxija tad-dinja. Għandek Donald Trump elett il-45 President tal-Istati Uniti, għandek il-vot fl-Ingilterra biex toħroġ il-barra mill-Unjoni Ewropea. U l-attakki turistiċi li jeżżew lill-Ewropa għandna Nizza, għandna Berlin. Ġifieri, din is-sena kif hex tuha f'din ir-realtà? Nibda Bowen li għet mizzaza, ħanetkellmu. Din is-sena t-tini ispirazzjoni ovvjament ta' qasni li ġejjin. Għandi 700 sena biex nara eżempju Donald Trump kif ħajżvolġi rwol tiegħu fil-li ġejjin. Minn ħafna affarijiet li semma fil-kampanja elettorali u l-mod kif bdew jħorġu l-affarijiet fil-medja. Ma kontx naqbel ma l-affarijiet li jgħid, però laqas kont ma kont fan ta' Hillary Clinton, ġifieri ma nistax ngħid isma' xtaqt lil Hillary titla'. Però għandi kurżità u nixtieq nara x'ħajoffri Donald Trump. Jiena naħseb illi d-demokrazija għal daqs ta' sieq kbira. Jiena naħseb illi l-Amerika u l-Amerika parti kbira sejra far right, right totali, sejra għas-sinjur. Inħoss jien. Inħoss ukoll il-medja as such għal daqs ta' sieq kbira. Illi meta saret lej Trump tant attakkatu l-medja. Tant ħadmet kontri. Any publicity is good publicity. U tilfet. Għax il-medja forsi ma fimitu, ma fimitx realtà soċjali. Jo, għamlik loħra pubbliċità. Attakkaw blikraħ. U tilfu, il-medja tilfet ma Trump. Brexit, l-istess ħaġa, unheard of li xi ħadd imaqdar l-Unjoni Ewropea. Imbagħad l-Ingilterra, pajjiż kbir bħal dan, ivvota li joħroġ. You know, again, l-ironija tas-sitwazzjoni. Li minnaħa mill-Amerika, l-Ingilterra d-demokrazija freaked. L-ironija l-Amerika d-demokrazija mitet. Marija, xi xalsfiġ, bad ħanużaħal illu. Le, jiena li għadhom il-Trump mardaqsek ta' il-verità il-voti ta' Hillary. Marta, jibba x-rekord ta' voti. Pero reba. Nasib li u uża ħafna l-entertainment fil-kampanja. He was an entertainer. U l-medja ma tantx inti għatorta ta' tiktar exposure li lu, because he was entertaining at the end of the day. Pero. Entertaining imma perikolus fil diskurs. Xinu? Entertaining imma perikolus fil diskurs. Appunto, ġifieri jiena bħala politiċi u ma naqbel ma' assolutamente. Pero fl-istess ħin, Hillary Clinton nasab l-Amerikani kellhom deċiżjoni between two evils fil-verità. Għax fl-opinjoni tiegħi ma nafx. Jiena mal-abort ma nagħmel naqbel u kif titkellem i dwaru li anke sa 9 xhur jiġri klejn jgħid li taqbel miegħu. Jiena ma naqbilx miegħu. Ġifieri ma nistax ngħid li naqbel mal-policy ta' Hillary Clinton, però definitely ma naqbilx ma' Donald Trump. Ċaw ċmire, għandek il-glorja biex nikkonkludu din is-sena 2016 dak li għandu x'aqsam ma' Brexit, Donald Trump u l-attakki terroristiċi. U għandi ħin ġi. Għandek żewġ minuti. Le, fil-fatt, l-ewwel net tajmin jien nota u ġvera li ta' Trump fil-voti għalkemm l-Amerika weħlek li toffri kandidati sur qed in-nies kellha tnejda xi. Ma kemm problema oħra. Kellha tnej batuti u ġvera. Imma Clinton ġabet 3 miljoni kważi iżjed voti minnu. Ġifieri hemm anke problema. Tas-siġijiet. Ġifieri, le, ma biex ma qogħdux ngħidu rebaħ, għax il-vot popolari ma rnexxi ruxilku. U allura l-medja mhux bil-fors batit kollox għaliex ħadmet ukoll. Mill-banda l-oħra nixtieq nagħmel kumment fuq it-terrorizmu u nħalli ħsieb kif jiena nħobb ninterpreta. Din is-sena ma kienx sabiħa, speċjalment fejn daħlu it-terrorizmu. Ġifieri kellna l-Ewropa ċentrali. Imma kien hemm tnej partikulari laqtuni ħafna, Nizza fil-Festa Nazzjonali Franċiża u għandek sal-Ġermanja Berlin fis-swieq tal-miliet li huma tant tradizzjonali fil-bliet u l-irħula kollha tal-Ġermanja. Min imur jaf li huma akkanjetissimi dawna s-swieq iż-żgħar. Mela qed jattakkaw kważi it-tradizzjoni li tifforma parti mill-identità nazzjonali tal-pajjiżi. U waħdi r-riflessjoni li nagħmel ningrazzjaw l-Alla li aħna bħall-Italja ma tantx misna minn daw it-terrorizmi, jalla nibqgħu hekk anke s-sena d-dieħla, imma kieku jiġu biex jattakkawna fil-jum nazzjonali jisibu 5 fixklubhom. U jekk jiġu biex jattakkawna xi ħaġa monumentali, ħlief armi Ingliżi, il-Belt u Reġina Vittorja m'hemmx, jiġifieri daw jgħidulek kif se nattakkawhom xi ħaġa li Maltija, jmorru għal George Cross, aqsit tagħna, ħa nispiċċa biha. Di baqgħet tiegħek. Mela sinjuri, grazzi ħafna lil Charles Xwiereb, Maria Desira, Owen Bonici u Joe Tanti. Vera ħadd gost nisma' din id-dinja. Jkun parteċipi din il-konverzazzjoni ħelwa fil-pjazza tagħna. Għandna niġu kunu magħkom fi 6:30 ta' għada filgħaxija f'Awmana li x'minhom ftit ieħor One News.
Plus.